Fost il-miżuri li tħabbru fil-budget tas-sena d-dieħla mit-tneħħija tal-ħlas ta' 3% li jridu jħallsu l-bdiewa u sajjieda meta jieħdu l-prodotti tagħhom fil-pitkalija jew il-pixkerija. Dan ġie spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru Anton Refalo li waqta spjega kif il-budget tas-sena d-dieħla ħaseb għal dan il-qasam. Miżura li tagħmel sens fis-sens li qegħdin ngħidu li din il-grant toħodha biss jekk il-bidwi jew is-sajjied jipparteċipa f'programmi illi jkunu programmi li jagħmlu sens illi jnaqsu bil-produzzjoni fejn hemm bżonn kif ukoll jaraw illi ma jkunx hemm il-ħela. Għall-Gvern dan is-settur għandu jerġa' jkun pilastru għall-ekonomija lokali. B'hekk se jsir sforz biex aktar żgħażagħ jersqu l-quddiem lejn dan is-settur. Il-Ministru Refalo qal ukoll il-miżuri mħabbra fil-budget se jimxu l-linja ma' direttivi tal-Unjoni Ewropea fosthom il-Green Deal, il-Farmer to Fork u l-Biodiversification. U għatem jgħid li l-budget jinkludi wkoll li dawk kollha li għandhom għal-qalbhom l-annimali, kif ukoll bidla fil-liġijiet brabta ma' drittijiet tal-annimali. Għandhom proġett importanti illi huwa ċ-ċimiterju tal-annimali u fl-istess ħin ukoll nagħtu s-sapport u l-għajnuna sewa lill-NGOs kif ukoll il-konsilli lokali u aħna naħdmu ma' spalla magħhom flimkien ukoll mal-cat feeders u ma' dawk kollha li għandhom għal qalbhom l-annimali.